Radio Malta jippreżenta Kwadretti, ġabra ta' drawwiet u ġrajiet marbuta mal-identità tal-poplu ta' dawn il-gżejjer. Jippreżenta Charles Colero. Merħba mill-ġdid, dawk li jkunu qegħdin magħna bħalissa, nafu li ħafna min isegwi l-programm. Tlieta u nofs u min jisimgħu bil-rekord xagħad għalli ma tħallniex noqgħod milli għandu jien it-torti għaju jkollok xi problemi nasu. Insomma, apparti minn hekk. Ma hawn min jieħu pjaċir jisimgħu anke bilej u nistaraw sal dejjem isemmihom jisimgħu fil-ħodd. Intant biex niġu mill-ewwel suġġett għax għandna ħafna ħin għad-dispożizzjoni tal però limitati, illum għandna suġġett differenti wkoll bħas-soltu. Min dur fil-kampanja Malta jridu d-dawra sewa mhux ħażin, imħawx mill-qalba tar-raħal. Jintaqa' ma' dawk li għandhom kappelli madwarna illi huma l-ġojjeli moħbija ngħidulhom jien. Ġojjeli ta' storja u ta' arkitettura. U llum nieħu pjaċir illaqgħakom ma' Rodrik Basutti li huwa l-moħħ li kien biex ngħidu hekk li ħaseb biex jitwaqqaf ukoll laqda ħbieb kappelli Maltin u x'hekk. Qed ngħidha tajjeb? Ħbieb il-kappelli Maltin. Il-kappelli Maltin. U għallu kont ġen niftakru konċert għall-ewwel laqgħa u kont ukoll seħeb magħkom bil-skop li promovu wkoll dawn il-kappell dal-binu storiku devozzjonali u fihom ħafna xitajt fuq. Mela, nagħtik merħba naturalment. Nsellimlek, Charles, u nirgrazzjak ħafna tal-li hemm sidentni fil-programm tiegħek. U nżewqu il-bija kif jgħidu wkoll naraw kif beda l-interess tiegħek fuq dawn il-suġġett għax jiena naf li hawn ħafna ma jkollu interess. Wieħed iġemma s-santi, ieħor iġemma l-bolli. Ma għanti ġemmajt mort propja fiżikament mal-kampanja biex tara x'inhuma dawn il-kappell biex kif beda l-interess. Jien minn dejjem nħobb il-folklor u anke dak kollu li huwa marbut ma' Malta tagħna. U dejjem kont insaqsi per tkun fil-kampanja tmur Chadwick Lakes u tilqeha u tara kappella ta' San Pawl tal-Lejja f'nofs iċ-Chadwick Lakes. Tkun il-mosta tara il-kappella ta' San Pawl remita ġewwa l-ar. Jew taqra l-leġġenda ta' San Dimitri u għandek il-kappella f'nofs maqtuha bil-binja l-kollox. Morawdex ukoll. U jien dejjem kont ngħid imma dal-kappelli għalfejn bnew. Għax li forsi kol kappella f'nofs iċ-ċentru tar-raħal jew kappella fl-abitat tagħmel sens li jkun hemm kappella hemmhekk, imma meta tara dal-kappelli maqtuwajn minn fejn jgħixu n-nies kont ngħid imma għalfej. U mbagħad taqra l-leġendi u hemm il-kappelli marbutin magħhom u minn dejjem kienu jogħġbuni. Xi ħaġa żgħira, xi ħaġa pittoreska, hemm minnhom vera pittoreski u dejjem dal-mistoqsijiet għaddejjin ġo moħħi. Meta kbirt, l-interess kompla kiber. Issa propjament mbagħad bdejt l-interess ruħu sew fuqhom kien permezz ta' programm tar-radju. Jina u koll direttant tar-radju, nagħmel diversi programmi fuq ir-radju, anka fuq Radio Malta tnej, n-nisġa li xandar kull nhar ta' Sibt fid-9 ta' filgħodu. U konna bdejna programm fuq il-kappelli, fuq stazzjoni ieħor mat-tokki ta' Niperzar, programm ta' sija, u hemmhekk kellna nagħmlu r-riċerka. Konna jien u sieħbi Joey Brinkat illi bdejna dal-programm nagħmlu riċerka u f'kull programm konna nagħmlu intervista lil xi ħadd intis fis-suġġett. Da domna 9 xhur għaddejn fuq, da kien 8 snin ilu. Allora inti tibda twieġeb il-mistoqsijiet u issib mistoqsijiet oħrajn. Għalfejn bnew dal-kappelli, id-dediki tagħhom, jiġifieri l-interess beda minn hemmhekk. Ovvjament iktar ma bdina midħol fid-dettall, iktar mbagħad is-suġġett jogħġbu, iktar tinteressa ruħek, l-interess, u mbagħad minn hemmhekk konna minna website għax tant ġbarna informazzjoni li għadna hija ħasra illi din l-informazzjoni tintilef u bdejna il-website kappellimaltin.com u minn hemmhekk ovvjament jekk inti għandek website televisiv ukoll. Allura apparti l-kitbiet ir-riċerka li konna nagħmlu bdejna naħdu ritratti. U ritratti mhux minn barra biss, għax hekk inti kappella toħda minn barra qed titlef nofs il-gost, tidħol fiha. U kif taf Charles, ħafna mill-kappelli ikunu magħluqin. Allura hemmhekk tidħol challenge ukoll kif ħad tiftaħ il-kappella. Tipprova tfittex il-min forsi se jiftaħielek, tara ftit forsi ssir xi attività, xi festa jew xi quddiesa biex tieħu ritratti u ħaġa twassal l-oħra u l-interess ikompli jikber. Ġifieri mbagħad anke ħafna nies bdew interessaw ruhom, mbagħad ftaħna Facebook group madwar 7 snin ilu, Kappelli Maltin Wurtartna, speċjalment il-mara tiegħi Caroline li wkoll hija tħobb ħafna l-fotografija. Allura
fetħad dan il-Facebook group illi meta ftaħnieh ma tantx għadna forsi da ħanibdew nitkellmu fuq dan suġġett f'dan il-Facebook group. Ma b'sanx ħajqum dak l-interess kollu. Illum wara 7 snin għandna kważi 2000 membru u hemmhekk ikun hemm diskussjoni kultant kuljum, ritratti, informazzjoni fuq il-kappelli, attivitajiet li ħajsiru fiha, ħaġa twassal l-oħra. Ġifieri suġġett interessanti ismu u laqqas temmen kemm hawn nies li jogħġobhom. Rodrik, inti għamilt l-introduzzjoni eżawrjenti biex ngħidu kien nistgħu niftħu iktar. Imma jiena semmit li kemm mistoqsijiet. Jiena ħamek mistoqsija waħda li għandhom ta' semmija wkoll. Dawn l-imbirka kappelli, ħobna nużalli kellu, għax imbirka żurlaw. Alla ħaresle. Għandek spiritualità fihom. Kif imbnew fil-kampanja, meta fil-kampanja ma kienx hemm nies. In-nies tal-kampanja ma kienx imorru l-knisja tal-parroċċja fir-raħal qegħdin disabilitati ħafna drabi. X'kien l-iskop tagħhom? Issa kif nafu qabel kienu jeżistu ħafna villaġġi medjevali, anke jew villaġġi żgħar. In-nies ma kienux jgħixu fl-irħula fl-ibliet biss, kienu jgħixu imxerdin fil-kampanja. Ħafna nies kienu jaħdmu r-raba, kienu farmers u jrabbu l-bejjem. Allura ma tafx int hemm diversi raġunijiet u waħda minnhom hija żgur il-poplu Malti qatt ma sallum nikkompetu bejnietna. Mela jekk aħna raħal żgħir, pereżempju ħal-Milleri huwa raħal mitluf spiċċa. U hemm ieħor hemm kappellu ħadejk. U dik kien hemm erba'. Għandek tal-Lunzjata u kien hemm waħda tmismaħħa tal-Vistazzjoni tal-Madonna il-Santa Elisabetta. Di tmissa sa tmaħal Milleri mal-Lunzjata u għad hemm jidher il-post fejn kien il-kappella. U għad hemm ta' San Mikiel li hija barra u magħha ta' San Ġwan l-Evanġelista u magħha kien hemm oħra ta' San Mikiel. Iġifieri x'ġara? Aħna raħalej, għandna kappella u intom raħal bija għalfejn ma tkomx kolkom kappella. Dik hija waħda mir-raġunijiet. Semmejt il-kelma raħal, jiġifieri ħal Milleri jismu miegħu. Kien raħal intilef. U bħalma dak kien hemm ħafna ħal kbir ta' Siġġiewi u ħafna rħul oħrajn. Ħaxlu s-Siġġiewi. Kappella waħda qabel kien hemm raħal żgħir madwarha. Jiġifieri dik hija waħda mir-raġunijiet illi kulħadd xtaq li jkollu kappella żgħira. Ovvjament fil-kappelli ma kien isir xejn. Il-kappelli ma kienx jinżamm is-sakrament ġofjom, is-sakrament kien jinżamm fil-knies parrokjali li fl-antik kienu wkoll kważi kappelli, knejjes żgħar. Ovvjament biż-żmien evolvew u kibru. Però il-kappelli kienu biss forsi ssir xi festa ta' titular, kienu kien bl-introjti, pereżempju biż-żejt, iżżomm il-lampa jew il-fanal mixawl, tagħmel festa mbagħad wara forsi jkun hemm festin żgħir, jitqasmu l-ħbejżiet jew jitqassam xi ħelwit, però ma rridx ngħid ukoll, ma rridx ninsa li dik kienet waħda mir-raġunijiet. Ovvjament ir-raġuni l-iktar għalfejn bdew imbnew dawn il-kappelli kollha hija d-devozzjoni. Hija żgur li l-poplu Malti dejjem moss id-devozzjoni u l-fidi li ġabilna San Pawl. U dan komplet għaddejja matul iż-żmien. Issa ovvjament hemm teoriji differenti, x'ġara fi żmien l-Arab, hemm nuqqas taqbil, x'ġara dak iż-żmien, imma żgur li wara li Malta reġgħet ġiet rikkristjanizzata, reġgħna ġejna rikkristjanizz mill x'aktarx mill-Patrit Basiljari li ġew minn Sqallija, reġgħa sirna Ansara, ovvjament hemm reġa' kien hemm hawn minn ġdid. U hemmhekk fil-kappelli kienu fl-Erin, l-Erin kienu fil-kappelli, dak kienu l-ewwel forma ta' kappelli l-Erin troglodiċi. Per eżempju, tal-Mellieħa, il-mra tal-Mellieħa, u hemm Erin oħrajn. Anke per eżempju tal-Speranza, hemm dokumentat li fejn il-kappella tal-Speranza llum kien hemm mar tal-Madonna. Illum hemm il-kappella, imma hemm mhux l-ar li hemm taħt fejn il-leġenda, dik li nitkellmu fuqhom dak, nitkellmu għax fil-fatt nista' nieħu spunt ma li qed tgħid inti għax inti semmi il-punt storiku. Però hemm ukoll l-aspett leġendarju. Per esempio San Mitri, semmejt San Mitri. Hemm leġenda sħiħa fuq, hemm tal-Isperanza, hemm leġenda oħra. Dawn kollha għandhom xi rabta. Mitlufa fid-dlamijiet biex ngħidu ta' żmien l-Moldi. Kibru għax minn fomma l-ieħor, imma ċertament mid-devozzjoni li qed issemmin, naħseb li faqsu mbagħad korollari oħrajn stejjer li ta' min jemminhom u ta' min forsi ittihom daqsxejn dubju. Kif għad? Il-leġendi jkomplu jagħtuhom ċertu seħer, ċertu xi ħaġa li inti, pereżempju, il-leġenda tal-Isperanza li kemm dik it-tfajla qed tiġri biex jaħtfuha il-furbani, din issibha wkoll fi Sqallija.
Ġdi mhux hemm minnhom mhumiex ta' Malta biss. Ovvjament, da sar ġrat. Ġifieri di ħadd meta jgħid leġenda żgur ma ġratx. Taf ġrat jew ġra xi ħaġa, imma biż-żmien kibret jew naqset żidniela, imma xi ħaġa jkun hemm. Ġifieri dik tal-esperanza l-leġenda hija fantastika. Ġifieri kien hemm buta jew tursin il-bir li di il-brimba li għattit il-daħla tal-ar u t-tfajla hemm ġew min jaf imwerra li għax di jaħtfu għal-furbani minn fejn tispiċċa. Għamlet weda l-Madonna li jekk is-salva tibni l-kappella. Allura s-salva permess tal-intervent. Intervent divin. Intervent. Ekku. Issa ovvjament di jista' jkun li kienet mistoħbija. Kien qed ifettixa nkom nispjegaw ta'. Min kien qed ifettixa u ra illi hemm dik l-aqbuta, ma jgħidlek mawħat. Mawħat kemm hemm din l-aqbuta. Ġifieri kien hemm dik. Mbagħad hemm l-aġġenta ta' San Kerrew. Ta' San Kerrew, ta' Witilaqsel, ta' San Dimitri sabiħa wkoll ta' San Dimitri. Żewġ kelmet fuqhom, tax ħafna mis-semmijiet għandhom kursità wkoll. Ta' San Kerrew hija ħelwa, għax ta' San Kerrew kien hemm jgħidu dan l-aramita li kien joqgħod fl-inħawi ta' Witilaqsel u dak kien fit ħafna il-mosta u dak kien il-mostin da dejjem jiffittom tagħmlu xek u da kien joqgħod fl-inħawi fejn l-ar ta' San Pawl Aramita dik il-kappella ġolar fuq il-Asel u da tant fl-aħħar qabbiżirhom il-mostin u dak jaċċew u laqbad u tlaqax dejjatna. U da jgħidu qabad il-mantar qabad il-lassar li kellu tela li għawdex. Imma qabel tela minn fuq il-baħar mill-mosta ma rawdex. Sar isu dajsa. Dajsa u aeroplan żgħir li tar fuq. Ovvjament il-leġenda fil-wiċċ ta' qala. L-ewwel Mar-Kemuna. L-ewwel Mar-Kemuna u kien hemm eremiti ieħor fl-inħol ta' Kemuna u daw kienu jintaqgħu fl-imkien u mbagħad anke jgħidu li mar l-qala fejn il-kappella l-oħra is-santwarju llum tal-Kunċizzjoni. In-naħta fuq qabel tinsel. U hemmhekk hemm fdal ta' jgħidu hemm il-fdal ta' San Kerrew. Jiena inti ftaħt hawnhekk ktib beraħ fuq li moddi u fuq dawn leġendi u għaffel. Qed nagħmellek stedina minn issa li ħankompluh dal-programm. Nirringrazzja. Edizzjoni. Qatt m'għamilt ta' ma tant hemm affarijiet ħafna mis-semmija ta' jħdu pjaċir jisimgħu. Pereżempju semmejt Kemmuna. Jiena ma nistax nimmaġina Kemmuna hemm dik il-kappella minn għalija l-ħarba l-Eġittu. Il-ħarba l-Eġittu. Ta' Sagrada Familja, kelli okkażjoni mmur hemmhekk. Dal-aħħar semmija xi ħadd ukoll fuq Niepel ukoll dak. Il-ħabib ta' Rejd Mizzi, ħabib tiegħi ħafna. Ma per esempio, Kemmuna kienet abitata sewwa għal nifhem. Issa l-istrambaj illi fil-fatt l-ewwel referenza li tissemma l-kappella hija f'Portolan Antik ta' l-1296 fej kien hemm f'din il-Portolan l-Antik salib li indika kemm kappella fuq Kemmuna fit-13 seklu. Ġridi, dak iż-żmien Kemmuna, jekk dak iż-żmien anke Malta kienu jaħtfu jiġu il-furbani, immaġna Kemmuna. Ġridi forsi kienu bnewa xi baħħara jew xi sajjeda biex forsi meta jgħaddu hemm dawn jgħidu xi talba lill-Madonna. Imma dik tara illi anke f'Kemmuna anke filfla. Filfla wkoll biċ-ċablata forsi qabel kienet ikbar għax l-Ingliżi kien hemm kappella wkoll. Ġridi Dżina jsemmiha wkoll fil-1575 Monsignor Dżina fatt forsi anka l-semmija nspjegawlhom l-importanza ta' Monsignor Dżina. Da fi żmien il-kavalleri kien hemm għalax inkwiet bejn il-kavallieri u l-Knisja u kien ġi Monsignor Dżina mir-Ruma li wara kien sar ukoll l-ewwel Inkwiżitur ta' Malta u da kien dar il-kappelli kollha, il-kappelli u l-knejjes u l-introjt tal-knejjes ta' Malta u Għawdex. U dqaw għandna lista estensiva bit-dettalji b'kollox sab f'Malta. Li da dar kien jibda mill-parroċċa u mbagħad jibda jdur il-kappelli u l-knies kollha. U da kien jidħol u jgħid sab, jgħid pereżempju qed insib kappella minn arbieb jew kappella mkissra u jagħti rekomandazzjonijiet xi tisir. Ġieli jekk inti m'għandix bieb jew ma kienx tajba l-kult kienu wkoll iddisekrawha. Iż-żjara tiegħu li kien il-viżitatur apostoliku mebgħut mill-Santa Sede fl-1565. 75, sewa. 10 snin wara. L-assedur kbir. Dik li ngħid. Jifieri dan hemm vjaġġa minn posta ieħor, mezzi ta' trasport kienu limitati dak iż-żmien. Ħafna. U jiena niftakar għax għamil studju fuqhom da fuq il-festival għal jitlu wkoll. Illi kien hemm ċertu assis se jismu bħalissa però kien qassam il-ftajjer Santa Marija naħa ta' ħalluqa di fil-fatta hemm kappella knisja għal-ftajjer. Santa Marija tal-Ftajjer. Jifieri dawn kappella għandhom storja fihom.
għandhom. Però kien hemm kondizzjoni, tmur tismor qoddisa dikinhar u titqarben u tagħmel devozzjoni kollha mbagħad iqasmu l-fsajjer. Ġifieri taw bidu għal-festi. Il-festi naturalment għandek pata flunsi xitajt, imma kull ħaġa li naraw illum kellha l-bidu tagħha. Issa, mistoqsi oħra, xina palissandi jgħatawnek bħala, mux l-arkuzin li semmejna l-ewwel, mux san sawtek, san nipprova noħro il-problemi, il-diffikultajiet tal-poplu tagħna jistaqsi. Per eżempju, waħda minnhom kienet, jiena li ġdaj kappelli għandek issib lapida non gode l-immunità ekklesjastika. Jiġifieri, Malti sempliċi, titħolli xawġew għax għamil ċamil, għamnek ma nistawx għalijek, titħol ġew, maċ l-Ingliżi rridu jibbilanċaw di kriminali li kienu jgħamlu xaġu jmur jiskernu fil-knejjes u xej. Kienu tista li jom il-liġi. Komplimenti, dik fil-fat, kienet bdiet fi żmien Kavalleri. Dik kienet naqra stramba li inti għandek kappella li huwa post devot li tħollok kriminal u da il-liġi, il-Kavalliera żmien kienu il-gvern tal-lum. Ma kellhomx jett biex jitru fil-kappella biex jarrestawh. U da anke għandna x-xar u f'diversi postijiet fejn da talli stkien fil-kappella mbagħad wara telaq ġiritaw anka, per esempio, Santa Lucia tan Naxxar, dawk iż-żewġ kappelli fit Santa Lucia, Santa Lucia u l-Vittoria. Fit-tarf tar-raħal. Waħda minnhom dik da kien stken wieħed u talli ma nqabadx mill-liġi kif tara mbagħad kien batrhom qampina wad hemmhekk. Jiġifieri dawn affarijiet tajt ma jagħmlu sens li inti għandek kriminali sken ġu kappella u l-liġi m'għandix dritt. U kien dik kienet waħda mill-kwistjonijiet bejn Knisja u l-Ordni. Din bat kien ġiet riżolta fi żmien l-Ingliżi fejn mbagħad dillhom l-immunità inqata' tal-kollox. Poġġew dirta kif żmien l-Italjan u x'veru. L-ispeċi hemmhekk tidħol kriminali u minn hu jitfgħu ġew jistgħu jitru għalih. Però kien hemm xi ħaġa tajba wkoll fiha di. Għaliex ħafna tista' tgħidlek tafu illi dawn li kienu jinqablu u jitlu jistkennu ġo kappella u l-Knisja mhux ħażin, kappella iktar minn kappella. Kienu jagħmlu xi xogħlijiet tal-arti hemm ġew. ħallu talenti tagħhom. Kien hemm forsi kien jaf Pitter jaf ħassas xi ħaġa u kien biex jgħaddi l-ħin da bħala forsi ringrazzjament il-taħiru kien ħalli hemmhekk jgħidu isma' jiena talli ħażomni hawnhekk nagħmellek xi ħaġa bħala ringrazzjament. Imma iktar tisma' hekk tajt naqra stramba u naqra debattibli speċi dak iż-żmien kif kienet aċċettata. Kontra l-liġi. Qed tikser il-liġi. Kriminali kważi jirrenja. Jirrenja fil-kappella. Tant kien hawn każ naħseb li kulħadd jidħol ġo knisja jagħmel xi ħaġa u l-awtorità ma kienx tista' għalih. Dik anke tara s-saħħa li kien l-Knisja fil-passat. Dik tara l-Knisja kienet b'saħħitha ħafna, fatt kien hemm anke kwestjonijiet fi żmien Kavallieri, jiġifieri kien hemm kwestjonijiet kbar. Issa, tina spjegazzjoni bejn kappella u Knisja. Issa, din hija ħaġa li aħna l-Maltin ħafna drabi nafhom bħal kappelli, ċepel. Hija aktar kelma ħelwa, aktar kelma romantika. Ovvjament, suppost huma kollha knejjes. Kappella hija biss, meta inti għandek il-knies il-kbar il-parroċċi u għandek il-kappelluni tal-ġemp jew il-kappelli tas-sagrament jew tar-Rożarju, dak huma l-kappelli. Kappella ma stax tkun bini indipendenti minn knisja kbira. Ħlief hemm raġuni waħda meta kienu parroċċi. Pereżempju, la kappella il-parroċċa ta' Ber Miftuħ lillum hija l-Gudja. Dik kienet kappella, il-parroċċi kienu il-kappelli l-antiki. Il-kumplament kienu kollha knejjes. Fil-fatt dużina jsejħilhom chiese kollha chiese. Però bl-Ingliż chapels imbagħad Wayside Chapels. Anka Killeen, però l-okkażjoni kellmu fuq fit-tieni edizzjoni. Però Killeen ukoll meta jien kelli x-xorti nista' ngħid hemm l-intervistajtu għal dak il-programm li semmejt qabel. U hemmhekk l-imħabba ta' Killeen. Forsi meta terġa' tistidenni ngħid xi ħaġa wkoll fuq Killeen għax Killeen kien importanti ħafna għal kappelli. Fit-tieni edizzjoni. Ġewet xagħti xi darba oħra nista' nieħdu anki intervista mla. Nista' nġibu biċċa sajra minn intervista. Mela, ħankomplu. L-iktar postijiet jidhru daw il-kappelli iktar naħa kważi tisfel ta' Malta u fil-nofs iktar imxerdin dik naħa. Pereżempju, iktar ma tisla lejl fuq lejn tramuntana għandek kappelli, għax għandek tal-aħħar tal-Millija, per esempio, waħda minnhom. Jew Selmun. Selmun, waħda mill-kbar. Ma jisfel għandek isib iktar.
Ir-Rabat l-iktar li hemm kappelli żejtun, ovvjament l-iktar li għandek kappelli fejn kienu jgħixu n-nies. L-abitat. Ovvjament in-naħa minn naxxar il fuq il-Mellieħa kienet parroċċa waħda mill-ewwel parroċċi però mbagħad ġiet soppressa għax ma baqax nies. Fil-fatt minħabba l-ħbix ma naxxar, minħabba għalhekk il-Vittorja bħal. Għalhekk il-Vittorja. Imma anka ukoll minħabba l-Madonna tal-Mellieħa. Devozzjoni antika il-Madonna tal-Mellieħa. Però mhux hekk biss, dak iż-żmien il-furbani kienu jaqbdu jidħlu. Jekk inti toqgħod in-naħa tal-Mellieħa jew l-għadira dik in-naħa kont iktar espost. Ara n-nies kienu iktar jgħixu n-naħa t'isfel għall-kien. Ovvjament l-irħula, per esempio r-Rabat, hemm ħafna kappelli, għandek il-kappelli li qegħdin fil-parti tal-raħal, fejn San Katalt, San Bert, għandek ħafna ta' Duna, għandek ruxma ta' kappelli ta' Xerri, hemm ħafna kappelli r-Rabat. Imma meta għandek ukoll dak li huma fil-kampanja. Per esempio għandek l-Imtaħleb, għandek Witgerzuma, għandek Santa Katarina tad-Daħla, għandek tas-Salib, għandek anka kappelli privati ir-Rabat, fi hemm ammont kbir, ir-Rabat huwa iktar post li għandu kappelli, jekk tara l-intir tiegħu. Għax għandek il-limit. Ma għandek ukoll parroċċi antiki bħaż-Żejtun, ħaż-Żebbuġ, għandek il-Mosta ukoll hemm ħafna kappelli. Iż-Żurri hemm ukoll. Birkirkara li kien waħed mill-ikbar parroċċi ta' Malta, ovvjament kien hemm ħafna kappelli qabel, imma meta nqataw il-parroċċi, pereżempju San Ġwan kien hemm is-Santuar tal-Mensija, illum jaqa' taħt San Ġwan, imma fl-antik kien jagħmel ma' Birkirkara. Semmejna li bħala regola sib ħafna minn dak kappelli mxerdin barra l-ħura, però għandek hemm semmet Birkirkara, għandek Santu Rokku pereżempju, waħda u tal-Ħerba. Tal-Ħerba għandek Sant'Antni. Ma nafx knisja u kappella, tal-Ħerba waħda mill-kbar. Fil-fatt knisja, jew sentwarju. Kif tikkwalifika li bħala kappella? Jien fil-fatt natanċ inħobb ngħid knisja, kif m'hemmx lines, m'hemmx tajt qies ngħid dak il-qiswa kappella u dak il-qiswa knisja. Huma kollha knejjes, però ovvjament aħna sejħhom bħal kappelli. Pereżempju tal-Ħlas li jak nisja kbira, ma sax nsejħa bħal kappella, għalla folja għum nsejħa bħal kappella. Dik fija storja ħelwa. Fija storja u koll, dik il-ġildu. Il-bib il-bib fejħares. Dik interessanti, dik jgħidu kien juqot wieħed Grammastru, kavallier, li da forse ma kienx qed jgħix ħajja tajba, u da fl-aħħar ta' ħajtu id-deċida jikkonverta. Għax id-deċid kien ma jiflaħx u kien sejjaħ il-kappillan ta' ħal-Ormi u l-kappillan ta' ħaż-Żebbuġ u kien qal min jasal l-ewwel ikun tagħmel ma dak il-post. Fil-fatt jgħid wasal l-ewwel ta' ħal-Ormi iktar imma tħares imbagħad lejn San George. Iġveri dik hija għax imbagħad disqofna li jekk imbagħad għalih kien imbagħad kienu daħlu x'nutar. Għallu l-bib il-maġġur fejn qed iħares. U dan għallu, ċertament, jħajes liħal l-Ormi, mela l tabel maħal l-Ormi. Fil-fadda da sallu, jina għalija, ma nafx, ġini mot nifilmi għemmek, darba mill-program tal-għalam. Miħazġabux la, dik rajta, xisemaw, faċli ħafna tri. Imma dawn huma, daw kull kappella għandha storja. Għandha xi ħaġa, u tawdex iktar, tawdex kollha b'xi ħaġa. Kollha bil-leġenda. Kollha b'xi ħaġa tawdex, għandek Tapinu wkoll. Tapinu, is-santwarju Tapinu beda bħala kappella. Fatt il-kappella qiegħda fil-parti ta' xewwa tas-santwarju. Ma seħħilix leġenda ma Tapinu. Ovvjament, dik hija storja iktar mill-leġenda, hija storika awtentika wkoll. Jiena Tapinu għandi devozzjoni ħafna. Devozzjoni kbira. U jinhu pjaċin nara li huwa santwarju nazzjonali llum fil-fatt. Però għandek il-kappella pereżempju tal-Patroċinju. Tal-Patroċinju dik ukoll hija interessanti, dik saret bażilika wkoll. Mitluqa. Li, intu nizel l-wietem ta' fil-fat dik hija festa regolari. U hemm Assis Dun Giuseppe li ħabeb tiegħi ħafna li għamel snin kbar jħossieba u jħobba mħabba tal-ġen. Illum kiber u ma tistax jkompli jħossieba. Però dik hija l-ewwel bażilika ta' Għawdex. Ġiraqqas qabel Tapinu. Dik ġabu l-ewwel sarbet lieta dak iż-żmien kienet tafx tfisser minn Birkirkara. Għax Birkirkara, jiġri kellna nispjegaw ukoll. U kburin bieħu. Aħna fejdik. Anke l-ewwel kien tad-Duluri. Tad-Duluri ġew ħażabux kappell oħra. Ta' dak tal-familja Bonici Mallija. Eżatt. Dr. John, il-familja tiegħu. Fil-fatt il-kappella il-bażilika tal-Patroċinju mhux kappella, żgur mhux kappella, ma xi knisja kieku. Min kien juħsieba, min li xtaqjolli bħala bażilika kien wara li saret dik ta' Żebbuġ tad-Duluri bħala bażilika
U kien kelmu u raw kif ukoll li saret. Per eżempju, mbagħad għandek forsi basanna biex nagħlqu wkoll għax l-ewwel edizzjoni għax mbagħad inkomplu darb'oħra. Tant hemm xi tajt, imma jien ħansemmi kappella oħra li għandha leġenda u għandha storja. Il-kappella il-Madonna taż-żejt li hemm min-naħa tal-Arb. Il-fuq, edha ġifieri edha disabitat fuq malaj, għandi ġismi biex tajda malaj. Leġenda ħelwa wkoll fej di kienu jitforma żejt u da speċi bħal Providenza kienu jmorru ġibu żejt dak ma kienx daqshekk komuni, kien xi ħaġa lussuża biex kollok iż-żejt u da kulħadd bda jisib iż-żejt. Min nies mbagħad dew morru anke jinnegozjaw iż-żejt u n-nixxet taż-żejt spiċċat nixfet għax dan daħlu wkoll negozjanti u bdew negozjaw iż-żejt. Il-parroċċja tal-viżitazzjoni qabel ma il-parroċċja tal-Arb il-viżitazzjoni. U sallu ma tassir festa sabiħa ħafna wkoll. Ħafna. Kull kappella kellha l-festa tagħha għadhom isiru. Għadhom isiru, ħafna minnhom. Festa kappella ma tamminniex għax ma dak hija suġġetti. Suġġett interessanti wkoll. Kienu jagħmlu l-festi wkoll iftakar konċizzjoni li hemm bejn Santa Vendra u Ħabru. Għadha ssir sallu. Jagħmlu qudiesa. Rodrik Busuttil kien magħna biex tagħna tarif interessanti ħafna dwar il-kappelli bl-istorja tagħhom bil-leġendi u l-aneddoti ħelwin li jħorġu minnhom. Jiena ġaħatlek l-intaw dal-boħra mux il-botaw, t-tini edizzjoni, il-komplu t-tini parti tal-program, grazzja ħafna tal-li ġej. Grazzi li ċas. Semijat għana ħġiġon biex jibqaw maħna il-programmi tan dem jivarjaw dem x'interess speċjali. ċas Kolejro fl-imkien ma' tekniku li kena l-lum fl-eżami tinselmukom. Nintaw għadda biex niftu kwadret ieħor u nifdu personaġġ ieħor b'istorja oħra. ċas Kolejro mill-ġdid, selmukom. Charles Colejro. Waslinna programm ieħor mis-sensiela Quadretti.